Il-Membru Parlamentari Ewropew Josiane Cutajar iltaqet mal-Awtorità Reġjonali għall-Iżvilupp ta' Għawdex sabiex tiddiskuti l-istrateġija li għadha kif tnediet, bi pjan ta' direzzjoni għal 10 snin u blan li Għawdex jilħaq in-newtralità f'termini ta' emissjonijiet tal-karbonju. Fis-qarrija ntqal kif id-diskussjoni bejn Cutajar u l-GRDA iffukat fuq aspetti ta' importanza sinifikanti għal benesseri ekonomiku, soċjali u ambjentali ta' Għawdex b'konformità mal-istrateġija li tnediet dan l-aħħar. Magħhom tkellim dwar dokument bi-strateġija l-Għawdex illi nedew ftit tal-ġranet ilu. Dokument illi rrikjeda wkoll konsultazzjonijiet fit-tul ma' diversi stakeholders u ħadd gost nara diversi punti validi fosthom l-importanza li nħarsu lejn żvilupp li jkun wieħed li jirrispetta il-karatteristiċi għawċin anke tal-villaġġi tagħna u kolli jkollna turiżmu iktar ta' kwalità. F'dan ir-rigward, Dr. Cutajar faħret l-enfażi tal-istrateġija fuq l-importanza li l-iżvilupp isir b'mod sostenibbli li saħħaħ il-kultura u l-karatteristiċi ta' Għawdex li jinkludi l-perservazzjoni tal-karatteristiċi ewlenin taċ-ċentri tal-villaġġ u ż-żoni ħodor bejn villaġġ u ieħor.